F'laqgħa kordjali li l-President kellu ma' rappreżentanti tal-Kamra tan-Negozju għal Għawdex ġew diskussi diversi temi fosthom ħtieġa li tiġi ddiversifikata l-ekonomija Għawdxija b'importanza lil setturi ambjentali u diġitali li jistgħu joffru potenzjal għad tkabbir ekonomiku sostenibbli f'din il-gżira. Għawdex bħal diversi gżejjer oħra hija dipendenti fuq it-turiżmu fejn il-pandemija uriet il-ħtieġa li l-ekonomija Għawdxija tiddiversifika ruħha f'setturi oħrajn li jistgħu wkoll joffru opportunitajiet tajbin u impjieg fil-gżira waqt li bl-ebda mod ma jimpattaw negattivament fuq l-ambjent. Il-President tal-Għawzo Business Chamber Joseph Borch tkellem dwar l-isforz li jrid isir fis-settur ambjentali u diġitali sabiex jinħoloq aktar xogħol ta' kwalità u fit-tul f'Għawdex stess. Il-Kamra kellha wkoll opportunità li tiddiskuti l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent fejn saħqet li kull żvilupp li jseħħ f'Għawdex għandu jkun magħmul b'tali mod li jsebbaħ l-ambjent tal-madwar. Il-Kamra qalet li huwa importanti li Għawdex jitħares sabiex jibqa' destinazzjoni distinta u attrenti.